Il-proġett Life Pampuffinus huwa kollaborazzjoni unika li taqsam il-frontieri u li se tħares żewġ safar tal-Baħar Mediterranji li jinsabu taħt teddida, il-Garnija u l-Garnija Balearika. Dan se jsir permezz ta' sħubija konġunta fil-qasam tal-konservazzjoni fuq skala kbira. Il-proġett se jindirizza żewġ sfidi ewlenin li dawn l-safar tal-baħar jiltaqgħu magħhom tul il-ħajja tagħhom sew fuq l-art kif ukoll fil-baħar. L-attakki minn speċi invażivi ta' mammiferi fuq l-art u l-qbid biżbal f'tamir tas-sajd fil-baħar. Il-proġett ta' 3.4 miljun euro kofinanzjat mill-programm Life tal-Unjoni Ewropea se jdum għaddej 5 snin sal-2025. Net News tkellem ma' Manja Russo, il-Project Manager ta' Life Pampuffinus. Dal-proġett huwa proġett li ħajdum 5 snin, beda fis-sena 2020 u ħajdum sa 2025. Bażikament l-għan ta' dal-proġett huwa li ntejbu l-istat ta' konservazzjoni ta' ġixa safar tal-Garnija u l-Garnija Balearika. Il-Garnija li qiegħda Malta, l-Garnija Balearika ma tkunx hawnhekk imma tkun f'postijiet oħrajn fil-Mediterran. U bażikament aħna l-attivitajiet tagħna li ħanamlu tul dal-proġett huwa biex naraw il-perikli li hemm li daw l-asafar qed jaraw fuq il-baħar u anke fuq l-art u nadressjaw dawk il-perikli bir-riċerka u bl-istudju tagħna. Il-Garnija Balearika hija klassifikata bħala fil-periklu tal-estinzjoni fuq ir-Red List tal-ispeċi taħt teddida tal-Għaqda Internazzjonali għall-Konservazzjoni tan-Natura, waqt li l-Garnija hija klassifikata bħala vulnerabbli. Iż-żewġ speċi huma suscettibbli ħafna tibdil fl-ambjent u huma affettwati minn diversi perikli kemm fil-baħar kif ukoll fuq l-art li jinkludu t-tniġġis, il-qbid biżbal fl-apparat tas-sajd magħruf bħala bycatch, it-tibdil fil-klima u l-kundizzjonijiet ħżiena tat-temp.